Minkejja li l-elezzjoni ġenerali għaddiet, għall-Partit Nazzjonalista l-kawża li qed jagħmel kontra l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir dwar żbilanċ għadha relevanti. Dan għaliex kull ġurnata ta' żbilanċ mill-istazzjon tal-Istat qed taffettwa lil Partit Nazzjonalista. Meta komplit il-kawża quddiem l-imħallef Grazzjo Merċija, il-professur Ian Refalo li qed jirrappreżenta liċ-chairman tal-Awtorità tax-Xandir filwaqt li qal li għadu mhux ċert jekk l-istess awtorità għandix provi xi tressaq huwa tax jifhem fil-qorti li issa li l-elezzjoni ġenerali għaddiet allura l-kawża mhijiex waħda daqstant urġenti. L-avukat Paul Borch Olivier li flimkien mal-avukat Francis Zammid-Dimek qed jidhru għall-Partit Nazzjonalista qal li l-kwistjoni tal-elezzjoni ma treġġiex u insista li l-kummenti min-naħa tal-Awtorità tax-Xandir ma jagħmlux sens. Dan fid-daw ta' ġir ripetut li kienu wkoll seħħ qabel l-elezzjoni biex issa kull sforz ħalli l-proċess fil-kawża jieħu fit-tul. Il-professur Refola qal li fi żmien ġimgħa se jippreżenta nota fil-qorti biex jafża jekk għandux provi xi jressaq, iżda jrid ikun ċert. L-avukat Edward Gatz li flimkien mal-avukat Mark Vassallo qed jidher għal PBS qal li l-istazzjon m'għandux aktar provi. Filwaqt li l-kawża kostituzzjonali li saret ukoll kontra l-eks Ministru Carmelo Abela li kien responsabbli mix-Xandir Nazzjonali trid tiġi modifikata minħabba li m'għadux Ministru responsabbli. Il-każ se jkompli fil-21 ta' April li ġej.